Id-dar tal-anzjani tal-Mosta ilha topra għal dawn l-aħħar 35 sena. Tul dawn is-snin laqat fiha mijiet ta' anzjani li għal xi raġuni jew oħra ma setgħux jibqgħu jgħixu fil-komunità. Kien għalhekk li fl-aħħar xhur tnieda proġett b'investiment ta' €1,500,000 biex id-dar tkompli ssaħħaħ il-kwalità u l-kumdità tas-servizzi offruti lill-anzjani. Il-proġett mifrux fuq medda ta' 3 snin jinkludi titjib infrastrutturali u modernizzazzjoni tal-faċilitajiet. Ix-xogħliet jinkludu installazzjoni ta' tagħmir ġdid tal-monitoraġġ u s-sigurtà, sistema ġdida tal-ilma u d-dranaġġ u t-titjib fiż-żoni komuni bħal kappella u spazji oħra fejn jiltaqgħu residenti. Waqt żjara fid-dar tal-anzjani, segretarju parlamentari Malcolm Pola Ġużgalja qal li dan il-proġett mhux biss qed jagħmel id-dar tal-Mosta Post aktar adattat u komdu għall-anzjani, iżda juri l-impenn tal-Gvern biex il-faċilitajiet tal-anzjani jkomplu jitjiebu b'mod sostanzjali. Il-kap eżekuttiv ta' Active Aging and Community Care Dr. Renzo De Gabriele innota l-professjonaliżmu u d-edukazzjoni fix-xogħol, enfasizzja t-titjib bħal dwal ġdid, soffitti, nursing stations aġġornati u spazji soċjali restaurati li kollha jikkontribwixxu għal esperjenza aħjar għar-residenti. Tul ix-xhur li ġejjin se nkomplu dan ir-renovar radikali bħalma minna wkoll fid-dar tal-Furjana. Ukoll ħanibdew l-imtarfa biex ikollha l-istess tisbieħ ta' dan il-kwalità u dan kollu fuq dawn il-perjodu ħan jintefqu fejn bejn dawn iż-żewġ djar 3,5 miljuni. Il-proġetti qed jiġu żviluppati b'kollaborazzjoni mal-awtorità l-standards tal-anzjani biex jiġi assigurat li jkunu konformi mal-linji ta' gwida stabbiliti għal eċċellenza fil-kura.